Merba lura l-programm Pjazza l-aħħar parti ta' dan il-programm u miegħi għandi hawnhekk fuq il-xelluk tiegħi qisu tim tal-futbol, ma mhuwiex. Sinjuri nippreżentalkom The Travelers għal dawk li jisimgħu ir-radju fil-karozza tagħhom jew fil-ħin ħieles tagħhom fid-djar jew kwalunkwe post li jkunu jew li tisimgħu ħoss ġdid u interessanti li għalkemm hija lirika bil-Malti għandhom ħoss pjuttost mhux etniku ma Ewropew għaliex ħoss ta' strumenti tradizzjonali, però hemm it-tradizzjoni tal-lirika Maltija. Sinjuri, grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina tagħna. Aħna onorati li konna grupp mużikali bħalkom kollha minn hawn x'hekk. Ma tajb inkunu nafu x'isimkom. Mela, il-front. Mela jiena Chris. Okay? Clayton. Andrew jiena. Silvano. Joseph. Michael. Sitta tajtuna problema bil-mikrofon xo l-studio. Kif dejtu? Ħanibdew minnaw. Dan f'jannar bita kollox u jannar ta' din is-sena, le? Beda ftit qabel, ilna flimkien fit-2013, ġiri kważi għal 3 snin issa, pero... Dilettantesk li naqattu xek. Eżatt. Imbagħad l-ewwel esperiment qisu kien f'jannar li għadda fejn ħriġna l-ewwel single tagħna kienet sempliċità. Sewa li sa nisimgħu dal-waqt. Ekku. Minn hemmhekk illum. Splodejtu mal-ewwel diska li ħriġtu. Ħan nisimgħu sempliċità, u mbagħad nitkellmu għalfejn sempliċità. Ħan nisimgħuha. Fis-sempliċità moħmalu ħabba din il-komunità. Kontu trab terġa' ssir l-irmiet u biss il-konfini għall-intelligenza umana. Dawn it-tfal kollha ferħana m'għandhomx għalfejn jaraw il-futur. L-unika ħajja dik tal-lum kemm se ndumu nippakjaw ftit. Nduru d-dinja skont l-abtit tfal tal-art bla konfini naħru il-bord bl-ikbar xini. Ritmu ta' kitarra bil-motu sot nwaslu dal-messaġġ dan il-konfront. Jisfena ritmu Anġelu jtir dan baħar blu dan kollu għalik. Jidek fid induru d-dinja karozzini jew tal-linja ferrovija li jittir xen neġbaw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja mostri kbar zew uġrajja draguni minn ta' kull is ħajja wahda għal-binnis. Torob għadna wieħidna fi skiet nurik dinja kollha l-eluq tal-wiet. Hawnhekk karrasna wieħidna fil-kwiet naqsmu din il-ġibda jekk flimkien għall-purifikazzjoni ta' din natura. Bla attenzjoni ma hemm sfortuna għax dan huwa l-ħin dan hu l-mument. Naqsmu d-dinja e kuntent idek fid induru d-dinja karozzini jew tal-linja ferrovija li jittir xen nixbaw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja mustri barzi u ġrajja draguni minn ta' kull is ħajja wahda għal-finnis. Bravi. Għal min jikteb it-testi, inti u xek, xismek ġefak Andrew, għall-intelligenza umana dawn it-tfal kollha ferħana, m'għandhomx għalfejn jaraw il-futur, l-uniku ħajja dik tal-lum. X'veri inti qed tinstiga għal biex jingħixu l-ħajja llum u għada le? Le, aktar naħseb tajx il-preżent,
Jisu, għabek jisni t-tifessar li il-futur mhuwiex tagħna, jekk taħseb ħafna fil-futur, kapaċi li tintelef fil-futur, gawd il-ħajja llum, bagħad mhux għandha naraw, imma il-biżat li ġib miegħu il-futur jisom biżat ta' kulħadd li. Allura għajx il-ħajja prova kontent li għandek, toqgħodx. Intom kollha għandkom professjoni differenti, għaw taħlita ta' professjoni, ta' minnu għallima, u minnu fl-IT, għaw min huwa jaħdem mal-gvern, tifhem? Din it-taħlita, kif ġejtu kollha fl-imkien? Għata l-kurzita. Dax kulħadd jagħmel kulħadd. Mbagħad? Imma mbagħad? Konna kollha ħbieb u konna tipu nafu kulħadd li do, għazin Andrew kon naf li do il-gitar. Ma dispiegaw li, kif irnexxilkom issibu, mhux is-soluzzjoni, ma ir-riċetta biex biddiltu ir-rivoluzzjonajtu il-ħoss tal-mużika tradizzjonali Maltija. Għalla għandek għalfejn, għandna forsi mdorin nisimgħu ħafna kant folkloristiku huwa bil-gitarra tajjeb, imma intom irnexxilkom iddaħlu t-trumbetta. Issa trumbetta mhix ħaġa ġdida l-Malta għaliex fil-banet, fil-lokalitajiet tagħna kollha nisimgħu trumbetta, imma daħħaltuha fil-mużika. Naħseb kienet bejn kienet il-band kif kienet komposta tiġa. So, ġejna biex nikdbu dak kienu l-elementi tal-band, allura ridna nużawhom. Konna naraw li l-band għandha ħoss partikolari li jiddistingwikom, Eżatt. Ħadd għamilna plus li mbagħad xi ndaħħal l-element tal-Malti kompla jiddistingwina ħafna aktar minn ħafna. Tippreferu tkantaw bil-Malti? Preferu nkantaw bil-Malti naħseb. Ħanajdu dritt, biex tikteb it-test bil-Malti mhux faċli tagħmel ir-rima u xejn. Iktar diffiċli, ħaseb. Kienet mhux iktar diffiċli jaħseb għax kienet xi ħaġa li ma jiena x'in niġi biex nikteb il-lirika kienet xi ħaġa li ma kellix eżempji l fejn nista' ħares jekk nikteb bl-Ingliż. L-internet nista' nitgħallem, nistudja, imma bil-Malti kienet xi ħaġa li domna ħafna nikdbu, nerġgħu nikdbu narmu d-diski u nerġgħu nikdbu biex tellajna l-level, u jgħidu li xi joġobhom x'ma joġobhomx kieku nirranġawaw din armija din ma taħdimx. Jiena nara mill-kwalità tal-videos li tipproduċu u dawn kollha jiswew il-flus u biex ikolkom l-istrumenti ta' il-mużiċist f'Malta jew inkella grupp bħal tagħkom tagħmlu flus jirnexxielkom iddawru lira kif jgħidu rawġin. Kif jagħmlu lawċin ma ndawru wiex aħna żgur. Però li nagħmlu li nippruvaw kemm minn gigs u hekk ninvestuhom biex nipproduċu mużika. Jiġifieri għoli, videos. Tieħdu ħafna. Le, nġemmaw ħafna nippruvaw. Bil-fors. Ħanedlek għalfejn, imma ir-realtà tal-mużika tal-lum li l-artisti żgħar bħalkom għandhom bżonn dik l-ispinta. Issa, forsi il-midja tagħkom fix-xena mużikali Maltija twasslu biex ikun hemm iktar inċentivi favur il-mużiċisti. Mhux mawx diġà bidu ta' xi ħaġa, imma jekk hemm xi ħaġa importanti illi irnexxielkom toħolqu xewqa li l-Maltin ikunu jridu jisimgħu aktar mużika Maltija. U din ix-xewqa hija pożittiva. Issa, l-ħaġa hija di. Intom band illi bdejtu biex tibqaw jew band illi daw temporanjament? Aħna, Le, m'għandniex skop li tkun temporanja. Infatti qed naħsbu wkoll u qed naħdmu fuq materjal ġdid. U qed nippruvaw anke nevolvu aħna stess bħala band u anke bħala kwalità u anke bħala mużika nippruvaw nimirħu kemm jista' jkun. Allura bħalissa għaddejjin anke nesperimentaw fil-mużika tagħna stess. nipprovaw nikbu xi ħaġa ġdida. Għad nisimaw Xemxu Xita li edha fl-isfont imma għamiltu video li interessanti u li użajtu kol mux biss il-lokazzjoni li hija Maltija imma l-affarijiet artistiċi li mal-ewwel daqqatajn turik li bil-fors għandha laqta Maltija. Xemxu Xita.
kamra ġej mill-musbih id-dinja tara balun it-triq u xemx torqod fejn ma jidherx fuq xtajda oħra biex tikxef l-art mis-silx. Terġa lura fejn nismewit nara pittura li kienet inbit u int kont fejn naraw flimkien mi wara d-diqa rajna dinja mill-bidu tikber minn belli rmit il-qamar waqa u sar biċċiet fejn tħoss il-qalb dejjem hemm ġieħ li tara l-għajn huwa biss tbieħ. Fix-xemx fix-xita fil-bart u n-nidar Fix-xemx fix-xita fil-bart u n-nidar Mela mek smajna xemx u xita illi hija l-aħħar suċċess tal-grupp The Travelers. Di interessanti, tkantaw bil-Malti, ma The Travelers kelma bl-Ingliż. Għaliex? Fil-verità aħna bdejna bħal kull band oħra, ġifieri bdejna nesperimentaw anki l-ewwel bil-lingwa Ingliża, ġifieri bdejna nikbu bl-Ingliż fil-verità. Imbagħad qisu ridna nieħdu pass ieħor u nużaw lingwa Maltija. Allura konna diġà stabiliti bħala The Travelers u naħseb li anki biex iżommu dik il-kostanti. Eżatt. Imma aktar mill-li kostanti. Anki forsi għax mistax tajt se jiġri fil-futur u xtaqna li anki bħala isem jibqa' forsi ma jkunx jidher daqshekk marbut lokalment. Iżin anki jekk xi ħadd ifittixna barra minn Malta mhux l-isem stess qisu jarmik imma tik lok kif tista' tfittex u mbagħad tisma' l-mużika Maltija u forsi tintlaqa tajjeb. Fil-verità u anka covers bil-Ingliż, eżin is-settana l-original songs huma bil-Malti u cover songs f'ħafna gigs huma bl-Ingliż, jiġifieri għalhekk speċi ta' jisna ma rridniex tipo nsemmuha isem Malti għax isem Malti iktar itik idea li l-lirika kollha just songs huma kollha bil-Malti allura. Ma niskludux li għoddim nagħmlu ħaġa bl-Ingliż. Istaw ukoll. Ma l-fatt li għamlitilkom differenza f'daqqa waħda minn jarnarla u li sirtu magħrufin mat-territorju kollu. Għamletilna, mhux ħażin. L-ammont ta' xogħol żdied ħafna anke għalina. Pressure. Alright, Chris il-fatt ma jarfuh mal-ewwel, mal-pija tal-bands tajru għalih naħseb. ċinu? Ta' parsi ma semax. Nejru għalih kemm jista' jkun li għandu x-xogħol tiegħu Chris, jgħu li jagħmlu. Jinnexxil, fimni, minn professjoni differenti biex tkunu kollha flimkien pal-lum hija eċċezzjoni kemm ir-reseġbal din qed tieni darba li qed tidru fuq television kollha flimkien. Risoltu jew tnej jew jew erba'. Nejn tlieta l-aktar. Ma kif jinnexxilkom isibu l-ħin flimkien biex tipprattikaw? Fil-verità biex ġejna hawnhekk, issa nibqgħu sejrin nipprattikaw, Għalina xahar li ftemna. Xahar ilna li ftemna. Għana nippjanaw il-meetings kind of tagħna biex nipprattikaw bejn xahar u nofs xahar qabel. Nibbukjawhom. Nibbukjawhom ħalli żgħu ma jiġri xejn. Imbagħad kulħadd idur. Toħorġu kollha flimkien? Le. Kulħadd għandu l-grupp tiegħu. Ma naħorġux aktar bil Mela, biex nikkonkludi, sinjuri, il-pubbliku ġenerali japprezza il-mużika tagħkom bla ebda dubju, anki l-fatt li anki stazzjonijiet tar-radju li tradizzjonalment xandru diski bl-Ingliż saru jdoqqu l-mużika tagħkom għaliex hija mużika verament tal-widna. L-appuntament tagħkom mal-pubbliku huwa fi festa privata New Year's Eve u xek. Li ġejja, is-sena d-dieħla għandkom xi proġett partikolari għal xi kunċert pereżempju?
Konċerti għanna anke f'Diċembru għawda xissa. Sewa. Għal-publiku, 3 December ħajkun Pjazza Indipendenza. Ma pjazza, eh? Batem konċert privat New Year's Eve. Għassan għaddiħla, palissa aħna għeddin nifokaw biex nikbu materjal ġdid. Għed niprofaw nollu l-level, niprofaw nollu xaħġa differenti fil-band. Hopefully nisimaw xaħġa ġdida madlumux. Senjuri, dak kienu The Travelers, aħna onorati li kienu maħna. Ovvjament għanna sen komplu nsegwu l-karriera mużikali tagħhom għaliex hija breath of fresh air jgħidu l-Ingliżi għal dak li għandu xaqsam mal-ħoss mużikali li jipproduċu. Għanna nerġa' kunu magħkom għada fil-għaxija fis-6:30 ibqa' magħna minn ftit ieħor One News. Niltaqgħu għada fil-għaxija. Fil-xemx, fil-xita fil-bart